Il-proġett tat-tieni Interconnector magħruf ukoll bħala IC2 laħaq stadju importanti ieħor hekk kif ġie ppubblikat it-tender għall-parti ta' taħt il-baħar b'valur ta' 185 miljun euro. Dan tħabbar fi stqarrija minn Interconnect Malta li tagħti id-dettalji ta' dan il-proġett ko-finanzjat mill-Unjoni Ewropea taħt il-Programm tal-Finanzjament tal-Iżvilupp Reġjonali Ewropew 2021-2027. F'Mejju li għadda Interconnect Malta kienet ħarġet avviż ta' informazzjoni preliminari għat-tender bħala parti mill-proċess biex tinforma s-suq dwar it-tender imminenti. Interconnect Malta tinsab ukoll fil-proċess ta' valutazzjoni ta' żewġ tenders oħrajn li jiffurmaw parti mill-proġett usa tat-tieni Interconnector. Għaż-żewġ tenders ipparteċipaw fih kumpaniji rispettabbli ta' fama u esperjenza vasta fl-industrija. Aktar kmieni din il-ġimgħa, Interconnect Malta u l-Ministru għall-Enerġija Dalli iltaqgħu mal-President tar-Reġjun ta' Sqallija, Dr. Renato Schifani, biex jiddiskutu l-applikazzjoni tal-permessi tat-tieni Interconnector. Il-Ministru Dalli spjegat li t-tieni Interconnector issa qed jidħol fażi importanti oħra favur sigurtà fil-provvista u titjib fil-miri ta' pajjiżna lejn enerġija rinnovabbli. Il-proġett tat-tieni Interconnector se jara l-installazzjoni ta' cable elettriku b'voltaġġ għoli ta' 121 km, inkluż cable taħt il-baħar ta' 99 km li se jgħaddi lejn l-art permezz ta' żewġ proċeduri ta' horizontal directional drilling.